Bosta huma dawk li jsibu l-faraġġ f'xi ktieb meta jinġabru ġewwa l-kwiet, jew imorru mixja waħedhom fis-skiet. Fir-rokna li jmiss se nagħtukom dewqa minn xi rumanzi u poeżiji għall-Kbar ta' Clare Azzopardi, John Portelli u Mark Camilleri. Il-mama ħallitni mal-papa u r-ritratti ta' fuq it-tavolina fis-6 ta' Jannar tal-1987. Kellhom jgħaddu 25 sena biex immur inħabt il-qalbib fi triq krom il-baħar, il-Gargur. Is-Sinjura Barbara? Iva. Is-Sinjura Emma Barbara? Iva. Jien Amanda. M'intix tarafni? Amanda? Amanda. Amanda tiegħi? Ruħi, Amanda kemm kbirt? Għaddew ftit snin, għaddew ftit mhux ħażin. Bagħad ħares lejja lejn kull linja fuq wiċċi qisha kienet qed tipprova taraf xi waħda minnhom. F'dik il-kesħa u s-sikta tal-Gargur f'Jannar, ħallejta tellajda l-leminija u tmisli wiċċi bħal xi ħadd nieqes mid-dawl. Isu mhux ċert jekk dak li qed imiss kienx tassew wiċċ binta. Se nibqgħu fuq l-għadba fil-ksieħ. Jien imdorrija fil-ksieħ ma dak kien skit ieħor skit skomdu u jien ma kontx naf kif kelli nġib ruħi. Se nħallik mela niġi darbora fil-każ. Meta ħer niġi fil-ħodu forsi, le tħolli għara jisqisax għax hawn il-bartu kemm kesaħ dal-aħħar hux, kemm kbir ta' Amanda. Tarax it-taqlib ta' l-imbarazzu għaw ġen ħanini għax jisili ftit ma nisbarazza, propja kont dejn nisbarazza ta' ma jien kollox bil-motu għaw wis minn tixtara. Skużani ta' dabta ġewwa naf kif jien propjament, mhux sandew mek tibżax, Sinjura Barbara. Jiena Emma. Għax kif taqbad tajda l-kelma ma? Kif tispellija? Ma, mama, Emma. Għalkemm ir-rumanzi huma l-ġeneru favorit fost il-qarrejja, insibu wkoll bosta minna li jħobbu l-poeżija. Il-versi li jmiss huma meħuda minn Xewqat tal-Passa ta' John Portelli. Niftakar fit-tfuliti laj ta' ħerqana ta' British Go Home u bħal donnu ruħna s-saffiet makulajta hekk kif kantajna b'qima u brabja Kristus vincit, Kristus renjat. Illum inżur Malta tal-Unjoni ma' sħabi Kanadiżi u b'mistħija u rabja naqra fuq ħajt ta' sejjieħ. Africans, go home. L-aħħar silta likom f'din ir-rokna hija meħuda mis-sensiela polizjeska dwar Gallo, l-ispettur ċelebri maħluq mill-awtur Mark Camilleri. Titieħu qabel titlaq? Lil De Giorgio ma kienx wieħed li joqgħod lura fejn jitlu drinks wara ġurnata xogħol. Mbagħad birra dik is-sħana tal-bidu ta' Ġunju kienet dejjem tinżillu wasel. Iżda kien jaf li Eve qatt ma kienet tieħu gost wis ix-xomlu rieħa tal-lager minn 7 mili bot. Waqt l-aħbarijiet tas-sitta fuq television fin de segl, Eddie kien qed rendi kont dettaljat tal-aħħar żviluppi fin-negozjati ta' Malta mal-Unjoni Ewropea dwar it-Trattat tal-Adeżjoni. Biex imkien fi qrib kienu ġejjin in-noti jazz ta' My Baby Just Cares For Me b'interpretazzjoni lokali. Nerġa' naraw kada saqsebit bis-Sima Renzo, sit il-Bar Gabuba fi triq Sant'Ursula li kien dejjem jirrepetilu l-istess tliet kelmiet bħalli kieku dak biss jaf. Dik il-parti tal-belt minkejja li kien għadu ma dalamx kien diġà nbidlet fi speċi ta' ċimiterju. Il-ġurnalist ħareġ l-iPod mixtri bil-ġimagħtejn qabel minn ħaversek. Qabba il-headphones widnieħ u rħiela bil-pass lejn il-barakka ta' fuq. Drawa waħda minn ħafna li kienet imsejsa fuqhom ħajtu. Fuq bank mimli ħara nixef tal-ħamim, iżda feduta mill-isbaħ tal-birgu jixellaw idwal, Lil De Giorgio ħareġ il-notebook, is-sidekick fidil tiegħu minn ħaversek. Qabad jifli għal darba oħra, in-noti miktubin puliti ħafna b'kalligrafija kważi femminili. Ix-xef il-mod offritlu Psycho Killer ta' Talking Heads. Kien sodisfat ħafna bil-frott tal-aħħariem. Il-lista tismijiet kienet twalet bit-tnejn oħra. Qabad sigarett u ċemper il-liv biex terħira rasa li għalli kell kien ħajata fiħin. Fis-sajf, hekk jew hekk, dejjem fit-tard ħafna kienu jiklu. Imbagħad żied żewġ notamenti oħra ta' malajr qabel qalaq kollox mill-ġdid u rħiela lejn il-karozza pparkjata fit-taraf ta' San Dominku fejn kellu ħabta jitfaħħa.
Fid-dneħ infirex ir-ritmu New Wave Disco ta' Heart of Glass. Sellem, bħalma kien jagħmel kull meta kien jinsertaħ, lir-raġel għada sindku ta' triq, jitgħażem fuq siġġu tal-injam quddiem bib ta' garaxx. Ix-xieħ għadu jġarra fuq id iċ-ċungata tpinġija nostalġika mkemxa ta' żmien man-Navy għamel l-istess. Għax għalkemm mank qatt marru oltre bonġu jew saħħa minn dak ir-ritwal xorta kien qishom jafu sew li xulxin. Baħrin fuq bċejjeż differenti. Wara dakinhar, ix-xieħ ma raħx iżjed għaddej, bħalli kieku ġurnalist beda jażel triq oħra nejn jgħaddi. Ma kienx jaf li minn dakinhar lil De Giorgio ħadd ma raħ iżjed. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.